Il-Ministru tal-Ġustizzja u ex-ġurnalist Jonathan Attard minflok kundanna l-aġir ta' diversi persuni involuti fir-racket tal-liċenzji tas-sewqan fosthom ministri u esponenti għolin fil-kulturi ta' Kastilja oġbu jattakka lil ġurnalist li espona l-korruzzjoni u żvalaġġezz. Dan kif isibt fil-għodu għat intervista ma' Andrew Soppardi mistoqsi jekk mal-prinċipju narrattiva tal-Gvern tal-Labor li ma sar xejn ħażin u insista li politiku għandu jkun aċċessibbli u viċin in-nies. Madankollu saq li hemm min qed jipprova joħloq sitwazzjoni akbar milli battak ċar fuq il-ġurnalist ta' Times of Malta Jacob Borch. Ma realtà hija dik li għandna sitwazzjoni fejn f'ċertu oqsma ħaj javviċinaw politiku għall-assistenza. F'eżami ta' liċenzja ta' karozza. Xemxtejn. Ġifieri dan pereżempju qal dan għandu testada hold li ftit ħsiebu please. U għaj nafu xi tfisser dik hold li ħsieb ma inti minn tixċuċ, minn ixċuċ, hold li ħsiebu please, forsi jgħaddi, mela nkomplu. Dan nistgħu ngħinuh ftit please, x'qed tittejnu f'eżami. Ħanejdlek ukoll. Hemm il-proċeduri għaddejn il-qorti. All right, però min qed jipprova, all right, joħloq sitwazzjoni ferm akbar milli sempliċement biex joħloq il-proċess ta' kuntatt bejn il-poplu u l-gvern, bejn il-poplu u l-politiku, hemm ukoll għax jiena konġurnalist. Il-ġurnalista tajt għal-Jacob ġifieri. Il-Ministru ammetta li xi ħaġa ħażina sar għaliex kieku din is-sitwazzjoni mhux qed tiġi proċessata fil-qorti madankollu xorta waħda baqa' jiddefendi lill-Ministri involuti Andrew Soppardi insisti li l-Gvern tal-Labor qed jarmi lill-uffiċjali tal-customer care tiegħu. Jonathan, ngħidlek daqs li kieku qed jisma'na ħadd u jismawna liluf. Qed ngħidlek. Don't rally around il-ħazin. Għatna dik pari, jiena niġi missierek, Jonathan, jien niġi missierek, bl-akbar rispett qed ngħidlek, mhux b'sens patronizzanti, don't rally. U l-customer care tagħkom qed ngħidilhom. They will throw you under the bus. Tobduhomx, għax in-nies, il-customer care tagħkom intkom qed tipperikolawhom, għax you're going to throw them under the bus. Taf min issemmew? Mux jien Borċna, taf min issemmiet dik il-mara illi għatant impenjata u tħobb il-partit, issemma Mizzi li ħajtu il-partit u ħajtu hija ħaġa waħda, qed titfaw in-nies under debat. Din hija illegalità. Intant mistoqsi dwar ix-xandir u l-ġurnaliżmu fil-pajjiż, il-Ministru Attard saq illi ma teżistix kriżi fil-medja. Issemmu kriżi tal-medja. X'kriżi tal-medja? Kulħadd jikteb li jrid Malta. Ejd li jendru fejn il-kriżi tal-medja. Dikjarazzjoni mill-aktar ironika meta fl-aħħar xhur kemm il-darba l-poplu kien xhieda ta' ċensura min-naħa tax-xandir tal-Istat kif ukoll illi fl-istess intervista Jonathan Attard attakka lill-ġurnalist li żvela iċ-chats tar-racket tal-liċenzji.